F'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Is-sena ta' tajba minn ftit ieħor ser jibda prime time tal-lejla, il-ħamis, 26 ta' Jannar, din il-ġimgħa hija ġimgħa speċjali ħafna għalina ta' prime time għax fil-fatt qegħdin niċċelebraw il-mużika ma' The Travelers. Il-lejla ħankompli nitkellem ma' Clayton, Joseph, Chris, Andrew, Silvano u Michael fuq l-ikbar suċċessi tagħhom. Ħan nitkellmu fuq il-kanzunetta Ħafi Paċi, fuq kollox irid nisma' iktar kif jaslu għall-lirika tal-kanzunetti tagħhom u għall-mużika. Mużika ta' suċċess il-ħoss b'timbru uniku li meta tisma' kanzunetta ta' minn tagħhom mill-ewwel tirrealizza li huma The Travelers. Nitkellmu wkoll fuq il-wirja tagħhom quddiem l-ikbar folla li qatt kellhom. Nintaqgħu ma' The Travelers minn hawn ftit ieħor għax prime time jibda issa. Prime time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal This is the new Seat Arona at Continental Cars. United Colors of Benetton. Flexis Fortify, għas-saħħa kompluta tal-ġogi tiegħek. We are Cosmopolitan Developments. Is-sena ta' tajba u nilqakom għal prime time illum il-ħamis 26 ta' Jannar. Għada il-ġimgħa 27 ta' Jannar għal ħafna ħatkun il-ġurnata li nieħdu l-ewwel paga tas-sena l-ġdida. Żgur taqblu miegħi li wara l-ispejjeż tal-festi u wara spejjeż oħra li jkunu relatati max-xahar ta' Jannar, il-paga ta' dax-xahar kważi ma tkun tista' tasal qatt u ħafna drabi jkollok ukoll tħallas l-insurance u l-liċenzja tal-karozza. Aj, ma xinkwiet. Imma, imbidlu il-suġġett b'mużika maestro. Din il-ġimgħa għalina ta' prime time hija ġimgħa speċjali ħafna x'qegħdin niċċelebraw il-mużika ma' band li ituna suċċess wara l-ieħor, kollha kemm huma bil-lingwa sabiħa tagħna. Illum ħanistidinhom wieħed biex jinaqdu ħdejja. Nibdew mill-ewwel b'dak li kif idoq it-trumbetta hu ma jdoqqa ħadd. Nilqa' ħdejja lil Joseph Sherry. Sara ta' tajba Joseph. Nilqa' ħdejja lil dak li l-bieraħ talaq minn hawnhekk bit-titlu tal-iktar wieħed vanitus. Nilqa' miegħi lil bass guitarist Clayton Bonello. Kolossew Clayton. Kont se titlef postok. Wasal il-ħin biex nilqa' ħdejja lid-dottori ta' The Travelers li mistaġbin kemm hu enerġetiku fuq il-palk. Nilqa' ħdejja lil Dr. Silvano Mizzi. Nsejt il-kunjum, skużani, dottore. L-ebda band ma tkun kompluta mingħajr il-kitarrist. U mistaġbin kemm taqbiżlu malajr il-kitarrist ta' The Travelers. Nilqa' ħdejja lil Andrew Vella. Sara ta' tajba. Wasal il-ħin biex nilqa' ħdejja lil 5 membru ta' The Travelers, jekk tridhom idoqqulek fit-tieġ trid tkellem lilu. Nilqa' ħdejja lid drummer Michael Camilleri. Fl-aħħar iżda mhux l-inqas nilqgħu ħdejna lil dak li dejjem jipprova jara x'jagħmel minn kollox biex jiddobba lift. Però leħnu dejjem jikkumplimenta l-lirika sabiħa li jkollhom il-kanzunetti ta' The Travelers. Il-frontman Mr. Chris. Grazzi Chris. Kif intom? Sara ta' tajba, isma' lila qaluli Mike, vera, jekk niġi biex nistedinkom fit-tieġ biex iddoqquli, lila kienet inkellem. Gig fuq konċert u gig waqt tieġ huma l-istess? Le, fimni, tieġ għandek aktar tul ta' ħin, mentri konċert għal-pubbliku għandek sija nofs, però sija nofs gas down, ġifieri ċertu stamina tibqem. Clayton, waqt tieġ koppja mhux l-ewwel darba li tispiċċa tkanta fuq il-palk magħkom. Tkun pjanata u tkun spontanja l-biċċa tax-xogħol. Ħafna mill-koppji ma jkunux jafu li ħajtelgħu fuq il-palk. Eżin aħna nkunu pjanajnija minn qabel minn naħa tagħna, imma għall-koppji tkun surprise. Fil-fatt ġieli qas insibuhom, tibdew ngħidu. Fejdi. Issa kun onest, mill-koppji kollha li tellajtu. Ħafna minnhom ikunu jafu għall-lirika jew iħawduhom il-kliem. Ifhem, s-soltu Chris ikollu naqa' lyrics. Ġalhom ġifri jaqraw għalmenu. U Chris, mill-kopji li tellajtu x'kellek l-iktar kopji intunati jew iktar kopji stunati?
Ovvjament mhux se nsemmuhom bl-isem ħadd ma ħajju għalih. Għalli nieħu pjaċir bit-tnej, fimt, meta tkun waħda stonata nieħu pjaċir, meta tkun waħda intonata nieħu pjaċir ukoll. U kif jaslu s-sala f'idejk biex tintroduċihom nimmaġina? Iwa. U kif tintroduċihom? Nilqgħu mara l-kopja miż-żewġa ġeneralment. Għal dik kont se nasax għaluli li kopja minnhom. Kif kienet l-istorja? Iwa, dika fawl kienet. Dika, aħna ġeneralment, ovvjament peress li Michael jkun il-persuna li dejjem jiltaqa' mal-kopji, aħna kważi għatma, mux kważi, għatma nkunu tajna maħħom face to face, ġviri għalina tkun l-ewwel darba li għat naraw il-kopja tingħaqad magħna, ovvjament. U Michael ix-xogħol tiegħu wkoll li update jagħna minn huma l-kopja eċetera, u ġeneralment jiktibhom anki fuq calendar jew hekk. U kien hemm xi serata li Michael ma setax jingħaqad magħna u kellu jġib replacement, insomma, whatever. U s-sotu Michael ikollu wkoll talkback insejħulu aħna, ġifieri jitkellem. Kun jistajtek naqra informazzjoni. Ġifieri ma nafx tkun dieħla jgħidli jisimhom X and Y sewwa. Ħalli ma nidħlux fid-dettall minn kienu. U dakinhar ma sibtux biex jgħidli minnu. Biex jgħidlek? Allura provajt infittex, insomma ftaħt fuq il-kalendarju nserta kien hemm miktubin żewġ ismijiet. U jiena qed nilqgħu magħna pereżempju lil-Marija u l-John. U x'ġara n-nies x'għamlu? In-nies ġast qishom bdew ħarsu lejn xulxin u jħarsu lejna u jiena bdejt ngħid x'inhu jiġri, ġara xi ħaġa. Aħna qegħdin fittex ħażin jew il-mistedni. Eżatt. U mbagħad at some point irrealizzajt tibda tinduna reaction tan-nies ma kienitx reaction tajba sabiħ. Just ekku fimti sa ħaġa differenti. U rġajt ftaħt il-kalendarju u ndunajt li ftaħt tal-ġurnata tal-għada, fimti ġifieri l-ismijiet kienu tal-kopja tal-ġurnata ta' wara. U minn hemmhekk ġbar tambat. U mbagħad qed minn issa l-maġġoranza nibda ngħid il-kopji miż-żewġa fimti ma ġeneralment meta jkun hemm Michael on board, speċjalment qatt ma jkollna dat tip ta' problemi, it was an exception sewwa. Total Tools, super on quality, super on price. Toolset komplut, 7 xaxen b'162 biċċa għodda, għal prezz ta' €780. Total Tools Malta. Segwina fuq Facebook. Joseph, mill-wirjiet kollha li kelkom bħala The Travelers, mill-gigs kollha li kelkom jirnexxilek tażel dik id-darba li kelkom l-ikbar folla qudiemkom. I love MTV naħseb. Dakinhar it-toilet viċin kien ukoll? Għax tajb li ngħidu li ma' Joseph badna miegħu għax kull darba li kollhom gig dejjem ikun irid li t-toilet tkun viċin biex ikun għax jixrob ħafna ilma ħankompluha. Tajjeb. Isma' l-atmosfera ta' eżempju l-I Love MTV, gig bħal dik, ovvjament għandek eluf kbar tan-nies, qabel il-minut ta' qabel tibdew, kif ikunu l-preparamenti? Jiena ansjus ħafna, ġifieri, dak iż-żmien kont ansjus. Illum naqqast ħafna. Għamiċi 3 ġimgħat naħseb. Tinkwieta fuqha? Fuq din tal-I Love MTV, fimt? Ma ninsewx li dak iż-żmien aħna konna għadna fil-bidu tagħna ma mhux bħalissa ħriġna album, ħriġni ieħor, eċetera, eċetera. So l-esperjenza kienet naqra nieqsa wkoll. Mhux xi ħaġa li tkun trid li tħossok hekk, to be honest, għax inti. Imma l-ansjetà mbagħad la darba tibda l-gig. Taddilek jew xorta waħda tkun għadek. Jiddependi, u għax kif qal Silvano, fimt lek toqgħod taħseb li inti ħadd tagħmel żball aktar ħażżit l-ansjetà, fimt? Imma again, inti tipprova tagħti the best you can, in-nies qegħdin hemm biex jieħdu pjaċir u tipprova tagħmel show li huma jibqgħu jiftakru. Andrew, dakinhar iddeċidejtu li żżanżnu kanzunetta. Dakinhar instemet għall-ewwel darba Ħafi Paċi. Iva, vera, kont insejt. In-nies la darba bdejtu tkantaw Ħafi Paċi qatt ma kienet instemet qabel, ir-reazzjoni tagħhom x'kienet? Pjuttost reazzjoni tajba, Ħafi Paċi dejjem jisu kellna ngħidu konfidenza li kapaċi tkun song tajba, imma meta daqqina l-ewwel darba qudiem in-nies speċjalment fuq stage bħal dak folla daqstant kbira u tibda tara l-feedback tan-nies fuq wiċċhom li qegħdin jieħdu pjaċir u qegħdin ikomplu magħna. Kienet pjuttost esperjenza sabiħa. Mike, jiġri x'jiġri fuq il-palk irid jibqa' dej ix-show. Importanti. Anke jekk jisfronda.
Esperjenzajtu naqra di viċin kienet. Dik esperjenza jenija. Ma nafx, stronda. Jistajju. Għawda xie. U tant iċċalla il-park li s-saksafon ta' Silvano kważi ħallina. Mux kważi, kien ħallina. Ħallina kompletament. Kellu ki li ġiet affettwata, dan ġi waqa il-saxofon imma mux ħabba l-park, dak kien hemm wajer moħħal miegħi. Mal ma s-saxofon insejt li kien hemm għax kont qed nieħu gost, imxejt ftit, ġibet is-saxofon. U rajtu niżel mill-bot. U waqa, naqra jisu mill-bot, jisu żewġ 3 metri l-bot. Dawk is-sekondi li tarom bl-slow motion, hekk niżli. Mbagħad daqqejt erbonoti ma joħroġ xejn, Ġifieri tibda tonfoħ fis-saxofon u ma jinstamax. Mbagħad, ifhimni, l-ewwel nett Chris ma nafx kif ħajjagħmel għax kelli 4 diski ġejjin fejn kien hemm ħafna partituri tas-saxofon. Inti realizzajt li kien inkiser, Chris, jew? Għax li jiġri huwa dak il-ħin is-song tibqa' għaddejja, fimt, ma tagħtix każ, ovvjament ma tirrealizzax, jiena speċjalment inkun moħħi fl-udjenza aktar milli x'qed jiġri warajja. Imma mbagħad bejn song u oħra, ġifieri x'inhu ikun immiss 60 song, dejjem inħares lura biex nara li kulħadd Indunajt li hemm naqas stress. Eżatt, u tibda tirrealizza li hemm xi ħaġa mhux sewwa, fehmtu fl-istess ħin jien għandi l-mike hemm l-udjenza qudiemna lesta biex tkompli tieħu pjaċir, ġifieri tkun kreattiv ħajdu hekk u tara kif ħadd ivvinta xi ħaġa biex timla l-vojt jekk ma nistgħux nibqgħu għaddejjin speċjalment. Imma bqajtu għaddejjin, Silvano, jew le? Bqajna għaddejjin, jimort bekk fuq naħa wara tal-park, ġew xi 4-5 nies madwari, x'għandu. Mbagħad xelt xi dawl u rajt fejn kien hemm il-problema, mbagħad ċebba masking tape u dawwartu ma fejn kien hemm id-difett u anzi irnexxiel indoq sal-aħħar tas-set. U dan, insomma, u rranġajna, ma kieku ma għax nirranġaw, ma stajċ indoqjen, dak it-tip. Ħammorru laqfa żgħira ta' riklami, kif niġulura ħan nitkellmu naqra fuq il-garaġġ ta' The Travelers, irrid nisma' naqra r-rutina tagħkom meta tkunu qegħdin bil-garaġġ, bil-preparamenti, bir-rehearsals tagħkom x'jiġri. Ħammorru laqfa żgħira ta' riklami, iqgħu hemmhekk. Għandek imnieħrek imblukkat? Stermar Blocked Nose, prodott naturali magħmul mill-ilma baħar. Klinikament ipprovat li jisblokka l-imnieħer meta jkollok rih jew sinusite. Stermar, nifs aħjar, ħajja aħjar. Il-prodotti Stermar huma klassifikati bħala apparat mediku u għandhom marka CE. Dejjem aqra l-istruzzjonijiet u l-foljet li ssib fil-prodott qabel l-użu. Redelmar, ton ta' kwalità superjuri għal kulħadd. We believe that people should be proud to show where they live. We only use experts and trusted contractors to work on our projects, who are also continuously supervised by our dedicated hands-on architect and project manager. We build nicely designed projects on time, using high-quality materials while respecting the neighbors around us. We are Cosmopolitan Developments. Għalkemm ngħix ħajja maġla qatt ma nissagrifika l-klabnina. Is-sopopommi ideali, magħmulin f'Malta minn ingredjenti friski, bla preservanti. Għand is-supermarket u ħwienet ewlenin issibhom fil-friġġ u litteralment kemm issaħħan u lesti biex tikolhom. Issib varjetà differenti ta' sopopommi konvenjenti u b'toma mill-aqwa. Int u l-familja tiegħek faċilment tikol bnin f'kull ħin tal-ġurnata grazzi għas-sopop friski Ommima. Soup so good, everybody wants some. F'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali. Narakom lura l-Prime Time inkomplu l-ġimgħa speċjali flimkien ma' The Travelers qabel tlaqna r-reklami qedtilkom li ħanidħlu naqra fil-garaġġ ta' The Travelers. Nixtieq nkun naf naqra jiena il-ħin tagħkom meta tippratikaw. Clayton, dejjem tiltaqgħu fl-istess ġurnata fl-istess ħin? Le, diffiċli ħafna. Kif tiddeċiedu allura? Kulħadd jaħdem xogħlijiet differenti, hawn min jaħdem biex shifts u hekk. Allura jisu mhux kulħadd dejjem eżempju jkun available on a Tuesday fis-seba' l-argument. Allura jisna li nagħmlu l-ewwel kulħadd idaħħal meta ma jistax fil-kalendarju. Mbagħad nippruvaw nduru ma' dawk id-dates biex insibu ħin għall-band. Ma ovvjament iktar ma tikber iktar. U x'jiġri minn darba l-oħra ikolkom pjanax se jiġri s-sessjoni li jmiss tiltaqgħu tgħidullhom ħanagħmlu hekk? Mela, kollha kollox fil-kalender,
Manka eżempju jekk ħanaddu xi songs, ikollna lista ta' songs li ħanaddu kollox preparat. Ħalli anka aħna mid-dar niġu preparati għal practice ħalli kemm jista' jkun ma naħlux dik in-naqaħin li jkollna. U kulħadd jasal fil-ħin apparti Andrew. Insomma, jekk eżempju l-practice ikun fis-7 dawn it-tnejn ġieli jaslu fis-27 is-7 u nofs. Imbagħad m'għandniex ħin imma. Daqshekk għalihom. Għada jibda l-weekend, ħanibda l-weekend flimkien ma' The Travelers u kif qedtilkom il-bieraħ il-ġimgħa kollha kont ħerqan għaliha, però l-episodju ta' għada ħerqan ħafna x'għada għandna naqra biċċa tax-xogħol, għandna numru ta' domandi li żgur l-ebda intervista qatt ma tżardaw isaqsuhomkom u tridu tirrispondu bil-fors, ġuri, jekk ma tkunux onesti aħna nindunaw. Għaw ħafna jnejn biex jaraw xħat kunu onesti. Jien ngħidilkom grazzi tal-li kontu miegħi il-lejla, għandi ftit rigali żgħar biex nuri apprezzament tal-li ġejtu tiltaqgħu miegħi il-lejla. Fil-fatt grazzi għal Fior di Vita għalikom għandna selezzjoni sabiħa ta' prodotti Fior di Vita biex tkunu tistgħu tikkreaw dak iċ-cheese platter perfett, kif ukoll grazzi għal Berokka għalikom għandna numru ta' vitamini biex dejjem taffrontaw il-ġurnata bl-iktar mod enerġetiku. Kif ukoll grazzi għal Yogiti għalikom għandna selezzjoni sabiħa ta' tejjiet naturali. Żgur ser issibu dik it-toma favorita ta'kom. Grazzi ħafna u l-komplement tas-serata tajba niltaqgħu għada. Lilkom telespettaturi ngħidulkom grazzi tal-li kontu miegħi il-lejla. Nagħmel appuntamenti għal magħkom għal għada fit-8 ta' filgħaxija ngħid grazzi lil Zara li ħadu ħsieb jipprovdu li l-ħwejjeġ u tinsewx li għandna kompetizzjoni għaddejja flimkien ma' Soap of Frisky Mima. Issa huwa l-ħin tal-appell, issa huwa l-ħin li tieħdu ritratt tal-screens tagħkom waqt li għaddej dan l-appell tal-kompetizzjoni tas Soap of Frisky Mima u la darba tieħdu dak ir-ritratt tibatulna messaġġ privat fuq il-paġna ta' Facebook u imbonnici.tv u jekk tibatunna ritratt tkunu qegħdin fiċ-ċans il-grazzi għal Mima tirċievu regal id-dar. Jien nirringrazzjakom bil-qudiem tal-parteċipazzjoni tagħkom. Wasalna l-lejla biex nagħlqu flimkien mat-tabiba ta' Primetime ma' Dr. Kristin Buħaġar f'idejha l-linja. Merħba, jiena Kristin Buħaġar, tabiba u direttriċi fl-Isptar St. Thomas. Illum se nitkellem fuq kundizzjoni li taffettwa ħafna nisa, il-PMS, jew Premenstrual Syndrome. Il-PMS hija problema li taffettwa 3 minn 4 nisa li jiġihom il-period, jiġifieri li jkunu għadhom fi żmien li jkollhom it-tfal. Nisa li jbatu mill-PMS jesperjenzaw numru ta' sintomi fiżiċi u kif ukoll emozzjonali. Dawn is-sintomi jista' jkunu tant gravi li dik il-mara jew dik it-tfajla tispiċċa laqqas biss tmur l-iskola jew laqqas biss tmur ix-xogħol. U hemm oħrajn li ma jbatu xejn minn din il-kundizzjoni. Is-sintomi is-soltu jibdew jiżdiedu wara l-ovulation. Bil-mod jibdew jiggravaw. Jekk il-mara ma tinqabadx tqila wara l-ovulation, l-ormoni estrogen u progesterone fid-demm jibdew jitbaxxew u dan huwa maħsub li jġib is-sintomi ta' PMS. L-aħbar it-tajba hi li ftit wara li l-mara tiġi għal-period dawn is-sintomi jisparixxu. Dan minħabba li l-estrogen u l-progesterone fid-demm jerġa' jibda jogħla. X'sintomi jħossu dawk li jbatu mill-PMS? Hemm sintomi fiżiċi bħal uġigħ fid-dar, uġigħ fis-sider, uġigħ fir-ras u sintomi psikoloġiċi bħal dwejjaq, tant li ġieli tkun trid tibki, rabja, problemi biex tikkonċentra, problemi biex torqod. M'hemm ebda test li jindika li tbati mill-PMS. Imma jekk tħoss dawn is-sintomi qabel ma jiġik il-period, u mbagħad wara li jiġik il-period imorru għal 3 ċikli wara xulxin, x'aktarx li tbat mill-PMS. Jekk dawn is-sintomi iwaqfuk milli tieħu sem fil-ħajja tiegħek u tipparteċipa fil-attivitajiet ta' kuljum, tkellem mat-tabib tiegħek għax probabbilment tbati wkoll mill-PMS. Il-PMS jista' jinbidel bl-età u jista' jiggrava f'dawk in-nisa bejn it-30 u l-40 sena. Jista' jkun ukoll aktar gravi f'dawk in-nisa li diġà ibatu minn xi stress jew li diġà ibatu minn depressjoni. Il-PMS jieqaf wara l-menopawża u wara li jieqaf il-period kompletament. Hemm trattament għal PMS, iva hemm, l-ewwel netta hemm trattamenti għal sintomi fiżiċi bħal uġigħ ta' ras, uġigħ tad-dar, uġigħ taż-żaq. Dawn jiġu trattati b'anti-inflammatories bħal ibuprofen jew aspirin pereżempju. Imbagħad hemm trattamenti għas-sintomi psikoloġiċi. Il-piltejn ħafna nisa biex itaffu s-sintomi tan-nefħa, tas-sintomi emozjonali u psikoloġiċi. Imbagħad hemm l-antidepressants. Dawn iridu jkunu miktubin mit-tabib. Jekk inti tbati minn dawn is-sintomi
emozjonali u psikoloġiċi għal dawk il-ġimagħtejn biss qabel il-period, it-tabib jista' jiktiblek l-antidepressants għal dawk il-ġimagħtejn biss. Imma jekk jara li l-problema tiegħek hija aktar fit-tul u iktar konsistenti, hemm nejn li jiktiblek l-antidepressants għal żmien twil. Tista' wkoll tagħmel xi tibdil fil-ħajja tiegħek, bħal pereżempju tibda tiekol ikel iktar bnin, tagħmel eżerċizzju iktar regolari, torqod tajjeb, issib li xi ħabib jew xi ħadd tal-familja li taqsam il-problemi tiegħek miegħu. Ftakar li hemm x'tista' tagħmel kontra l-PMS. Kellem mat-tabib tiegħek. Jekk tħoss li bħalissa il-problemi tiegħek ma tistax iġġorhom waħdek, ċempel l-emerġenza fuq 112 jew inkella l-Crisis Helpline 179. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal This is the new Seat Arona at Continental Cars. Esprit. Flexis Fortify, għas-saħħa kompluta tal-ġogi tiegħek. We are Cosmopolitan Developments. Prime Time jirringrazzja lil Jennifer Dimek, the makeup artist. Logo Express. Privé Hairdressing. Oriental. Eva Garden. F'dan il-programm deru xi prodotti kummerċjali.